Diskors twil immens illi mofra ebda pjan ekonomiku. Budget li żied iċ-Children's Allowance iżda li żamm it-taxxa fuq il-kola. Budget li m'għandu ebda allokazzjoni finanzjarja għal sptar ġdid f'Għawdex, għat-trakka għall-ITS u għall-isptar mentali, kollha proġetti li ntesew. Budget li żied l-istipendi iżda ma ħabbar ebda tnaqqis fl-income tax. Budget li mofra ebda sosten għal kriżi tal-għoli tal-ħajja, għalkemm kien konfermat li l-kola għas-sena d-dieħla se tkun inqas minn 13 euro fil-ġimgħa. Il-kumpens għall-għoli tal-ħajja s-sena d-dieħla ser ikun dak ta' 12 euro u 81 ċentesmu fil-ġimgħa. Żieda għall-għoli tal-ħajja li l-gvern xorta se jintaxxa u allura mhux se tkun qed tingħata sħiħa lil ħaddiema u lil pensjonanti. Apparti minn hekk ġie deċiż li t-taxxa tinżamm l-istess, illi jfisser li ħadd mhu se jgawdu minn tnaqqis fl-income tax. Iż-żieda fiċ-Children's Allowance se tkun ta' ftit iktar minn 60 euro kull 3 xhur, filwaqt li żieda għall-istudenti se tkun biss ta' 7 euro fix-xahar. Għall-pensjonanti ftit iktar minn 3 euro fil-ġimgħa, hekk kif iż-żieda ta' 15 euro lil pensjonanti tinkludu wkoll il-kola. L-intrapriżi żgħar u medji se jingħataw 40 miljun euro f'cash grant, filwaqt li l-first time buyers se jingħataw żieda ta' 10,000 euro għal xiri ta' proprjetà f'UCA jew proprjetà vakanti f'Għawdex. L-aktar fatt interessanti jibqa' li l-gvern ta' qabela mhux se jbiddel ir-rotta, mhux se jbiddel il-mudell ekonomiku li ġab splużjoni fil-popolazzjoni, splużjoni fil-prezzijiet u pis enormi fuq l-infrastruttura.